Kulħadd ibqatni minn kundizzjoni iżda vittma tal-COVID ikun midvil COVID u jekk l-individwu jkun ħal-virus mill-isptar din hija xi ħaġa inkwetanti ħafna għaliex inti meta tidħol l-isptar tippretendi li tirċievi l-kura u mhux tieħu l-marda. Li l-gvern jaħbi dan il-fatt hija ħaġa serja. Hekk qal it-tabib Frank Portelli meta kien intervistat minn Net News fejn tkellem fost l-oħrajn anke dwar il-ftuħ tal-iskejjel. Frank Portelli qal li rridu nitalmu mill-iżbal li sar meta ftaħna postijiet bħal ajruporti u klabs ta' divertiment u qal li ma jaqbilx li l-iskejjel jinfetħu għalissa. Ma tistax tiftaħhom meta l-figuri għadhom għoljin, tiftaħhom meta l-figuri jibdew jinżlu. Jiena ma naqbilx li jinfetħu għalissa. Jista' jsir online teaching, hemm ħafna metodi x'tista' tagħmel. Huwa semma kemm inkwetanti l-fatt li qed ikollna ħafna każi sporadiċi minħabba l-fatt li ma tkunx tista' taqbad minn fejn ikunu ġew dawn il-każi bir-riskju li jkun hawn aktar persuni pożittivi li għadhom ma nqabdux. Dawn l-sporadic voldieri ma nafux minn tajjilhom. U jekk inti ma tafx minn tajjilhom, ma tistax titrejsja sew. It-tabib Portelli tkellem ukoll dwar l-importanza li jsir l-swabbing fl-ajruport fost dawk il-persuni kollha li ma jippreżentawx test negattiv li jkun sar sa 72 siegħa qabel. Frank Portelli għadda wkoll messaġġ sabiex wieħed dejjem joqgħod attent, jilbes il-maskra tal-wiċċ u jżomm id-distanza soċjali meta possibbli sabiex jevita t-tixrid tal-COVID-19.